Fotografija l-lum il-ġurnata tista' tgħidilha ħajti. Bdejt bis-serjetà fl-2008, għalkemm qabel kont niġbed ritratti, ma fl-2008 ħadt l-ewwel kors u minnhem bqajt għaddej. U llum huwa xogħli għaliex naħdem bħala fotografu ma' gazzetta Ewlenija. Meta nidħol il-belt il-ħadd fil-għodu, inħobb immur ħdejn il-Knisja ta' San Ġagbu. Għaliex hemmhekk fil-ħdax ta' fil-għodu jkun hemm quddies li jattendu għaliha ir-refuġjati li hawn f'Malta mill-Eritrea u mill-Etjopja. Ir-ritratt li hemm sebit bħalissa semmejtu Believers u li affaxxinani hu li daw qabel jidħlu fil-Knisja jħallu żraben fuq it-tarġiet tal-Knisja jew anke fit-triq. U l-ilbis tagħhom ukoll jaffaxxinani u jagħmlu kuntrast sabiħ. Nixtieq nirringrazzja lill-Valletta Cultural Agency l-opportunità li tagħti lill-artisti Maltin. Inħassni onorat u kburi li qed inkun esebit fit-triq Ewlenija ġewwa l-Belt Valletta.